Il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil stqar li l-Oppożizzjoni taqbel mal-programm ta' ċittadinanza b'investiment kemm il-darba l-Gvern idaħħal l-emendi li trid l-Oppożizzjoni fl-avviż legali. U għal dan fit-tweġiba li tal-mistoqsijiet tal-ġurnalisti tlieta filgħodu. Le, assolutament ma nħoss, aħna rridu naraw x'inhu tajjeb għal pajjiżna, sewwa, x'inhu tajjeb għal pajjiżna għadnieh, din il-liġi ma jidrilniex li qiegħda tirrispetta b'mod ġenwin dak il-liġi miftiem bejn il-Gvern Malti u l-Kummissjoni Ewropea. Dan ifisser li Simon Busuttil dam aktar minn xahar biex tar reazzjoni tiegħu għall-approvazzjoni tal-programm ta' ċittadinanza b'investiment mill-Kummissjoni Ewropea. Mhux hekk biss iżda Simon Busuttil għadu bla pożizzjoni u issa jitlob li jerġa' jinbidel dak li kien approvat mill-Kummissjoni Ewropea u li kiseb l-appoġġ tal-imsieħba soċjali. Iva aħna lesti żgur jekk l-emendi tagħna jgħaddu naqblu ma' din il-legal notice. Quddiem dan kollu tispikka l-inkonsistenza tal-kap tal-Oppożizzjoni u l-Partit Nazzjonalista li għadu bla pożizzjoni dwar il-programm ta' ċittadinanza b'investiment li huwa maħsub biex joħloq il-ġitu jkattar l-investiment f'pajjiżna. Sa ftit ġimgħat ilu Simon Busuttil u sħabu saħansitra qablu l-programm ta' ċittadinanza mal-prostituzzjoni. Qalu wkoll li l-Gvern kellu jirtira l-programm ta' ċittadinanza. Il-Partit Nazzjonalista għal daqstant qiegħed jitlob illi l-Gvern iwaqqaf kompletament din l-iskema. Fid-dawl ta' dan iżda toħroġ biċċar id-differenza bejn gvern li għandu direzzjoni b'kuntrast ma' oppożizzjoni bla idejat u li jedem biss biex ittellef lill-Gvern milli jilħaq l-għanijiet tiegħu.